L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jkun qed inieddi app diġitali li permezz tagħha t-turisti li jkunu ġejjin lejn pajjiżna jkunu jistgħu jissottomettu d-dokumentazzjoni tagħhom qabel jivvjaġġaw. Dan tħabbar mill-ajruport stess kif spjega li bekk din l-app diġitali se toffri aktar serħan il-moħħ fl-ivvjaġġar tat-turist. Dwar dan One News żar l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn hemmhekk tkellem ma' Michela Catania dwar din l-app li tinsab fil-fażi ta' implementazzjoni. Hija spjegat l-użu ewlieni ta' din l-app fosthom għas-sottomissjoni ta' dokumentazzjoni. Permezz ta' din l-app dan il-proċess kollu jista' jiġi iddiġitalizzat. Dan ifisser li passiġġieri qabel ma jitilqu mill-pajjiż ikunu jistgħu jimtlew il-formoli online kif ukoll itellgħu iċ-ċertifikati li għandhom bżonn. Bħal pereżempju iċ-ċertifikat tat-tilqim jew anke ċ-ċertifikat tat-test tal-COVID-19. Bekk l-uffiċjali tas-saħħa jkunu jistgħu jivverifikaw dawn id-dokumenti b'mod virtwali u bekk jiġi ġenerat QR code għal passiġġieri li jrid intwera biex jgħaddi mill-ajruport. Sostnit ukoll kif din l-applikazzjoni se tgħin iżżid l-effiċjenza tal-ajruport u anke l-konfidenza fost il-passiġġieri sabiex jivvjaġġaw aktar. Dan hekk kif il-pandemija għamlitha aktar komplikata li wieħed jivvjaġġa. Hemm benefiċċji għal passiġġieri li ħajkunu jistgħu jgħaddu mill-ajruport faċilment u l-esperjenza tagħhom ħatitħaffef u ħatiprovdilhom ħafna iktar serħan il-moħħ. Intant fi stqarrija li ħareġ l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kwotat il-kap eżekuttiv għal Amborċi esprimi s-sodisfazzjon tiegħu għar-rata ta' vaċċinazzjoni b'saħħitha li għandu pajjiżna għal kif din tagħti tama kbira l-influss ta' turisti fit-tieni nofs tas-sena.